il diskors l-atteġġament ta' deputat nazjonalista Karol Kolina reġgħu kundannati ikkundannati mill-ispeaker Angelo Farrugia din id-darba fruling li ta' fil-bidu ta' seduta parlamentari ta' tlieta. Fid-deċiżjoni li ta' l speaker għal li diskors ta' Aquilina fejn infex lis sedja u prova jiskredita lill l-iskrivant tal-Kamra Rej u huwa deplorabbli u ma jagħmel ġieħ lill-ogħla istituzzjoni tal pajis Is-sedja radda kollu li qal Novika Kolina fejn ovvjament is-sedja Ta' id d-deġizjoni taħħan dakil-ħin li l-attaġament ta' diskors int'għar minn kulina kien wieħed deplorevoli u ċertament ma jagħmilx ġieħ li lilu stess li jinżel dak il biex jattakka personali. Fis seduta ta' tnejn akulina ma deċizjoni id-deċiżjoni tas-sedja brabta ma' emenda li resqet l-Oppożizzjoni fuq mozzjoni prezentata minna stess. Minkejja ruling ċar akulina għażel li minflok jattakka l speaker għad deċiżjoni tiegħu. Fi ruling li nata fil konfronta ta' rappreżentant tal-establishment nazzjonalista, l-ispeaker qal ukoll li l-attak fuq l-iskrivan tal-Kamra li ilu snin jagħmel xogħol impekkabbli fil-Parlament u għar minn hekk fil kwessjoni daqs li kieku kien u li kiteb ir-ruling mhuwiex xira. Dr. Farrugia qal li dan ma jgħamil ġieħ lil min qalu u lil min jisimgħu. Għar minnek, dak li jattakka l-persuna tal-Clark of the House, persuna integra, li hija snin ta' snin fil-Parlament, leġislatura waħda wara l-oħra, li jagħmel xorti xogħol tiegħu b'mod tant li ġie onorat miż-żewġ naħat tal-Kamra reċentement. U għar Li daħlu fil-kwistjoni kiteb per ruling u. e non si sedia, e lui è parte del pregiudizio all'opposizione colla. xaħġa li ċertament ma ta' mirġieħ li l-istess onervekala kulina li għalda diskors. L-Speaker ma laqaxu koll li talba li għamil l-istess deputat biex jirikuza ruħu fuq dan il-ruling partikolari. U dan skont l-standing orders fejnija l-istess sedja li t-regola l-Kamra ta' deputati għal kull ħagġa li tamil waqt s-seduti. Il-ruling tal-lum min talab mis-segretarju parlamentari web tal-gvern għandija l ul fissam il-grupp parlamentari laburista. Wara ruling l-istess web laburista wara ma l-Speaker u l iskrivant tal-Kamra kontenti li uża Aquilina. Innaħa tal-kamra tixtiq turi solidarieta mija, kuma l-skrifan tal-kamra, l-kommenti xej diċenti minnaħa tal-oppozizjoni, u għahna perplessi għalix b-motu nanimu konnaħna l-nominajna l-skrifan tal-kamra l-premju għaddim ta' sena kif ukoll ġedded nilu fil-House Business Committee darbtej fuq il-kontrat ta' xolti. Wara ruling tal-lumu ukoll li deputat tal-establishment baħi jiprova jihut jaw xorta waħda bajjat u interruzzjonijiet fil-kamra tad deputati